Solennità tat-Trinità Qaddisa. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 16, versi minn 12 sa 15. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Baqali ħafna ħwejjeġ ngħidilkom, imma issa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-Verità, iwassalkom għall-verità kollha, għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-Missier huwa tiegħi. Għalhekk qed li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. X'lest li jagħti l-bniedem biex jikseb u jkun jaf il-verità kollha. Il-verità min-naħa l-oħra mhix xi ħaġa li noħolqu aħna u lanqas fil-kontroll tagħna biex niskopruha. Hija rigal ta' Alla. L-istess verità hi fidejh u jagħtiha lil min irid. Kif jista' jkun dan? Ix-xettiċi tal-verità ma jridux jemmnu verità assoluta. Uħud jibżgħu mill-verità għaliex jaħsbu li din tista' tieħu post il-libertà tagħhom. Ġesu jgħid lilna id-dixxipli tiegħu li l-verità teħlisna. Din insibuha fl-Evanġelju ta' San Ġwan kapitlu 8 vers 32. Il-verità teħlisna mid-dubji, mill-illużjonijiet u mill-biżgħat. La darba Alla u l-għajn ta' kull verità, allura aktar ma nersqu lejh u nisimgħu il-kelma tiegħu, aktar nikbru fl-għarfien tiegħu u fl-imħabba kbira u l-għerf tiegħu għalina. Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu li hu kien se jibgħatilhom l-Ispirtu tal-Verità li kien se jħabbar dak li se jseħħ. Permezz tal-Ispirtu Santu moti lill-Knisja aħna inxandru il-fidi tagħna tal-imoddi fil-mewt u l-qawmin ta' Kristu sa ma jerġa' jiġi. Il-mulej jagħtina l-Ispirtu Santu bħala l-għalliem u dak li jenna ħalli aħna nikbru fl-għarfien u l-għerf ta' Alla. U inti tfittex il-għerf li ġej minn fuq u toqgħod bimħabba u b'sottomissjoni għall-kelma tiegħu kif infissra minn omna l-Knisja. Turi qima lejn it-Trinità Qaddisa u titloba tgħinek fil-ħajja tiegħek biex int bħalma hi f'unjoni tkun int ukoll f'unjoni magħha u mal-oħrajn. Mulej Ġesu, imlini bil-Ispirtu Qaddis tiegħek u igwidani fit-triq tal-verità tiegħek. Omna Marija, tron tal-erf u om tal-pariri tajjeb. Eħlisni milli naqa' fl-iżbal u triqat il-ħżiena u wassalni lejn l-għarfien ta' triqat ta' ibnek u r-rieda tiegħu f'ħajti.
Għamel li xejn f'ħajti ma jkun il-barra mis-sovranità tiegħu. Għamel ukoll li bħajti dak kollu li naħseb, ngħid u nagħmel nagħti glorja lis-Santisma Trinità bħalma għamilt inti. Amen.